Lejliet li tibda tinstema' kawża li ċittadin privat fetaħ kontra Jason Azzopardi, Simon Busuttil konferma li biħsiebu jippreżenta ruħu l-qorti. Da minkejja li żvelajna kif hu stess aġixxa b'mod ferm iktar gravi minn dak li qed jipponta subajh lejh. Fakkarnieh li meta kien persuna ta' fiduċja ta' Gvern Nazzjonalista talab li tittieħed azzjoni kriminali mill-Pulizija kontra l-President tal-Partit Laburista ta' dak iż-żmien Emanuel Kuxkiri. Dak iż-żmien Simon Busuttil saħansitra wasal jikteb hu personalment lill-Kummissarju u talbu jieħu azzjoni li seta' twassal biex President tal-Partit fl-Oppożizzjoni imur il-ħabs. Mistoqsi dwar dan Busuttil qal li qed inħawdu, iżda ppreżentat b'artikolu meħud mit-Times of Malta dwar il-fatti kif ġraw ma kellux triq oħra għajr illi jaħrab. Bħas-soltu qiegħda tħawad nassigurak ta' mhux l-ewwel darba li tħawad l-affarijiet, illum qed terġa' tħawad l-affarijiet għaliex dan huwa każ tal-libel. Ma tajjarni għax ma tweġibniex. Qed nipprova nwieġbek jekk il-mikrofon tħallih fuq in-naħa tiegħi. Mela, dan huwa każ tal-libel illi nirbaħtu kontra Emanuel Kuxkiri għal ħmieġ. Attazzjoni kriminali. Dan huwa każ tal-libel illi nirbaħtu kontra Emanuel Kuxkiri għal tajn illi ta' x'qasam irbaħtu xewleta. Għamilt pressjoni inti direttament mal-pulizija u ġibni allura. Kompli, grazzi. Kif mhux l-istess? Grazzi l kulħadd tal-mistoqsijiet. Separ mhux l-istess.